Raġel ta' 43 sena residenti ħal-Balzan jinsab fil-periklu tal-mewt wara li ħax splussiv pirotekniku fidu. L-inċident seħħi tlieta għal ħabta ta' 9 ta' filgħaxija f'każin fi triq il-kbira ħal-Balzan stess. Il-pulizija marret mill-ewwel fuq il-post wara li ġiet infurmata li kienet seħħet splużjoni. Fuq il-post issejħu tim mediku, membri tal-Protezzjoni Ċivili u membri tal-Explosive Ordnance Disposal sabiex jiġi żgurat li jitneħħa kull periklu li seta' kien hemm u tingħata l-assistenza medika raġel u għatiħat l-Star Mater Dei għal aktar kura fejn ġie ċertifikat li weġġa serjament. Il-Maġistrat tal-Assa Claire Staffraġ Zammi ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Raġel ta' 53 sena li joqgħod raħal ġdid jinsab fil-periklu tal-mewt wara ħabta bejn mutur u karozza. L-inċident seħħi tlieta l-ħabta tal-5:30 ta' wara nofsinhar fit-triq il-Marsa. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li seħħet ħabta bejn Toyota Vitz misjuqa minn mara ta' 23 sena, residenti San Ġiljan, u mutur misjuq mill-vittma. Ix-xufier tal-mutur ingħata l-għajnuna minn tim mediku, ittieħed l-isptar b'ambulanza u ġie ċertifikat li sofra ġrieħi serji. Il-Maġistrat tal-Assa Claire Staffraġ Zammi ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.